L-aċċessibilità hija fattur determinanti li jiddistingwi lukanda minn oħra f'dak li huwa kejl ta' livell. Li żżid sempliċi rampa bi swit taraġ f'żona fejn wieħed jista' jgħum kapaċi tiswa mitqlu deheb fost anzjani u anke persuni b'diżabilità. One News tkellem ma' Oliver Scicluna, chairman tal-Kumitat tad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità fil-Jum Dinji għat-Turiżmu. Din is-sena bit-tema Turiżmu għal kulħadd, nippromovu aċċessibilità universali. Scicluna ikkonferma li l-menti jirċievu diversi. Bħala l-menti nirċievu kemm minn persuni b'diżabilità Maltin, kif ukoll persuni li jiffrekwentaw Malta fil-holidays tagħhom li jiġu minn barra minn Malta. Ġifieri u l-elementi jvarjaw u jvarjaw minn lukandi għal oħrajn. Għandek lukandi li ma joffrux xejn kważi aċċessibilità, għandek lukandi li forsi jkunu qed jonqsu xi ftit. Scicluna qal dan waqt żjara fil-lukanda Hilton mill-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis u Segretarju Parlamentari Justin Caruana. Hemm intqal kif din il-lukanda tilħaq livelli ta' aċċessibilità mill-aqwa. Però kundizzjonijiet aħjar jiġu meta jkun hemm tibdil fil-mentalità, speċjalment fis-settur privat li huwa parti integrali mis-settur turistiku. L-aċċessibilità ma rridux nħarsu leha bħala additional burden. Jiġifieri ma nistgħux il-settur privat li qed jinvesti fl-infrastruttura tiegħu, qed jinvesti fil-business tiegħu f'dan il-każ fil-lukandi li huwa leisure place fl-aħħar mill-aħħar, importanti li jarah bħala pakkett sieħ. Mhux il-persuni b'diżabilità qed tieħolqu problemi biex jagħmel affarijiet differenti. Huwa bżonn li din il-mentalità tinbidel, speċjalment meta huwa stmat li 15% tal-popolazzjoni dinjija tgħix b'xi forma ta' diżabilità. Dan ifisser li hawn madwar biljun persuna li possibbilment ma jkunux jistgħu igawdu l-privileġġi li jsifru u jgawdu meta jivvjaġġaw f'pajjiżi oħra.